Christabelle u għeda għonek ma Bjorn u għedin id-diskutu il-proġett il-ġdijt ta' Dar Bjorn il-ġdida, it-tini wahda li ser jkun qed jiftaħ Bjorn, blajnuna tagħkom, importanti jekk tkunu grupp ta' ħbieb jew xi klabb tagħtu donazzjonijiet tagħkom, tinġabru biex tgħinu biex tinfetaħ Dar Bjorn ġdida. Narawkom nhar il-ġimgħa 19 Ottubru f'Xarabank.